Għal sin sħaħ il-familja Vella minn Nadur soffrit minn inġustizzja. Dan għax gvern nazzjonalista kien kiesaħ u biret espropjalhom art privata tagħhom. B'dan il-mod il-gvern proteġa l-veduta tax-xufir tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Il-maniġġi ilhom għaddejjin snin biex iċaħdu din il-familja milli jkollha l-art li hija proprjetà privata tagħha. Il-familja Vella rebħet f'kull stadju dritt li tipproteġi il-proprjetà privata tagħha. Iżda meta fl-2008 l-familja kienet settella ħajt skont id-dritt li tagħthom il-qorti, il-gvern ta' dak iż-żmien kien juża l-poteri tiegħu kontra din il-familja biex jeħdilhom l-art permezz ta' espropjazzjoni. Il-familja Vella resqet lill-gvern fil-Qorti Ewropea għax inkisrilhom id-dritt fundamentali. Gvern ġdid dawwar din id-deċiżjoni biex jagħti lura din l-art privata lill-proprjetarji tagħha. Issa li din l-amministrazzjoni reġettat lura din il-proprjetà lil familja, il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jwettaq l-inġustizzja permezz tal-mezzi tax-xandir tiegħu u l-maġġoranza fil-Kunsill Lokali tan-Nadur. Nhar il-ħamis li għadda s-Sindiku Nazzjonalista Charles Said se jaħlaq b'urġenza biex isir oġġezzjoni kontra l-familja Vella għax se tagħmel ħajt fuq il-proprjetà privata tagħha. Għallaqat faċċa l-eks xufier ta' Giovanna De Bono li tkellem waqt l-istess laqgħa. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti kienu voċiferi ħafna biex joġġezzjonaw għad-dritt ta' din il-familja. Il-laqgħa ġiet tal-ġurnata bajjatu s-sorbju mill-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Kunsillieri Laburisti, Dr. Josien Kutajjar u Marija Natoli. Il-laqgħa tal-Kunsill Lokali ġiet sketata għal ħamis 19 ta' frar.